Fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara d-deċiżjoni tal-Qorti, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil prova jagħmel pressjoni biex ma jsirx appell mid-deċiżjoni tal-Qorti. Id-dritt ta' appell minn deċiżjoni tal-ewwel qorti kif inhi s-sitwazzjoni f'dan il-każ huwa dritt sagrosant f'pajjiż li huwa demokratiku. Minkejja dan, Simon Busuttil qal li qed jistenna li ma jintilifx aktar ħin. Jekk il-Kummissjoni Elettorali tagħmel appell, l-interess ta' min tkun qed tiddefendi? X'interess jista' xi ħadd ikollu biex jagħmel appell? Mistoqsi jekk għandux fiduċja fil-Kummissjoni Elettorali li kienet inħatret minn Partit Nazzjonalista meta kien għadu fil-Gvern u li kienet responsabbli mill-att ta' voti, Simon Busuttil għażel li jaħrab milli jwieġeb. Għandek fiduċja fil-Kummissjoni Elettorali maħtura minnek mill-Partit Nazzjonalista? Il-Kummissjoni Elettorali illum tilfet il-kawża. M'għandekx fiduċja fil-Kummissjoni Elettorali? Kevin?